13 ta' Mejju il-Madonna ta' Fatima 1917. Fit-13 ta' Mejju ta' din is-sena, fir-raħal xkejken ta' Fatima qrib Lisbona, Portugal, 3 tfal kienu jiraw in-naċ fil-Cova da Ira. Dawn kienu Lucia ta' 11 sena, Franġisku il-kuġin tagħha ta' 9 snin u Ċaċinta oħtu ta' 7. Lucia kienet imħasba dwar ħuha li kien soldat mibgħut tal-gwerra. F'nofsinhar, hekk kif it-tfal temmew ir-rużarju li kienu jgħidu ta' kuljum, raw il-leħħa ta' berqa fis-sema u semgħu ir-rat ikarwat. Dan beżżagħhom ħafna għax l-ajru kien tassew b'nazzi. Huma ħaffu iniżlu in-naċ minn fuq l-għolja u saquhom lejn post għall-ken. Imbagħad, waqt li kienu jħarsu mistaġba, lemħu sinjura sabiħa wieqfa fuq sħaba li kienet inwiesna fuq balluta tal-liċi. F'idejha kellha kuruna tar-rużarju u l-libsa bajda tagħha kienet tlelleġ b'dawl tas-sema. Lucia staqsiet lis-sinjura mnejn kienet ġiet. Mis-sema weġbet as-sinjura. Il-Madonna deritilhom taħt is-sura ta' xebba żagħżugħa ta' xi 15-il sena. Is-sinjura talbet lit-tfal biex darba fix-xahar għal 6 xhur wara xulxin immorru f'dak l-istess post. Fuq mistoqsija ta' Lucia, is-sinjura qaltilhom li hi u Ċaċinta kellhom imorru l-ġenna u Franġisku wkoll, imma hu kien jeħtieġlu jgħid iżjed rużarju. Fit-tieni okkażjoni it-tfal kienu akkumpanjati minn numru ta' nies mir-raħal. F'din l-okkażjoni tad-dera, il-Madonna tkellmet fuq il-ħtieġa li jingħat ir-rużarju. In-nies tar-raħal ma rawx id-dera imma qalu riraw xi dawl jiġri fis-sema. Sa Lulju jingħad li n-nies akkumpanjaw lit-tfal u laħqu n-numru ta' 6,000. Għal darb'oħra reġgħu ma raw xejn partikolari għalkemm il-mara tad-dera li kienet għadha ma qalitx min kienet wedet li kienet se tagħmel miraklu biex taraf il-preżenza tagħha. Hi għalmet lit-tfal anki talba biex jibdew jgħiduha. Ftit qabel id-dera li kellha ssir fit-13 ta' Awwissu, is-sottoprefett antikattoliku tad-distrett tefa' lit-tfal fil-ħabs biex ma jkunux jistgħu jżuru il-Cova da Ira fil-jum li kellha tidher. Madankollu 18,000 ruħ marru fuq il-post. Id-dera seħħet 60 wara u wedet li kellu jsir miraklu fit-13 ta' Ottubru. It-tlet tfal kellhom dera oħra fit-13 ta' Settembru. Il-nies telgħu għal 3,000 ruħ, imma xahar wara fit-13 ta' Ottubru l-att ta' dawk preżenti kien ikkalkulat bejn is-70 u jew ila 100,000 ruħ. Bosta minnhom stqarrew li raw ix-xemx iddur ħafna fuqha nnifisha fis-sema fi sħab tax-xita. Franġisku u Ċaċinta mietu ftit wara id-deriet. Wara l-mewt taż-żewġ aħwa, Lucia qalet li kellhom ukoll dera tal-Anġlu tas-sema ta' qabel forma ta' tfajjel tal-paċi li għallimhom kif jitolbu. Din id-dera ġrat 3 darbiet, l-ewwel u l-aħħar darba f'loka fejn it-tfal kienu qed jiraw in-naċ u t-tieni darba fil-ġnien ta' Lucia. Lucia ta' 15-il sena daħlet soru Karmelitana u fl-1946 fl-ordni Karmelitan iktar strett. Tgħid li l-Madonna talbitha xxerret id-devozzjoni ta' tqarbina tal-ewwel tax-xahar nhar ta' Sibt. Hija mietet fit-13 ta' Frar tas-sena 2005 fl-età ta' 97 sena. Id-devozzjoni li l-Madonna ta' Fatima kienet approvata fl-1930 għalkemm il-pellegrinaġġi baqgħu sejrin bla ma jaqtaw sas-sena 1917 minkejja it-tfixkil uffiċjali tal-Gvern ta' żmien id-deriet.
Mill-ġrajiet ta' Fatima fl-1917 joħorġu dawn il-messaġġi prinċipali: il-misteru tas-Santissima Trinità, il-Providenza t'Alla li tmexxi d-dinja u l-ġrajiet tal-istorja umana, il-preżenza reali ta' Ġesù fis-Santissimu Sagrament turina il-valur ta' tqarbin imqaddes, l-eżistenza ta' bilħaq tal-ġenna, l-infern u l-purgatorju, l-eżistenza verament tal-anġli kustodji mhux biss dawk ta' kull individwu imma anki ta' nazzjonijiet. L-eżistenza verament ta' dnub bħala offiża kontra Alla u l-qalb immakulata ta' Marija b'konsegwenzi traġiċi għal midinbin u għan-nazzjonijiet. Il-ħarba mid-dnub u l-isforz biex nibdlu ħajjitna huma kundizzjoni indispensabbli biex nerġgħu nakkwistaw l-istat tal-grazzja ta' Alla. Is-solidarjetà nisranija fil-ġisem mistiku ta' Kristu, l-interċessjoni tal-Om ta' Alla bħala medjatriċi mill-aqwa u dispensatriċi tal-grazzi, il-bżonn ta' talb u penitenza li għandhom il-valur ta' riparazzjoni u interċessjoni, l-imħabba li hemm fil-qalb ta' Ġesù u fil-qalb immakulata ta' Marija, l-importanza tad-devozzjonijiet Marjani, speċjalment ir-Rużarju, id-devozzjoni tal-ewwel sibtijiet u l-valur tal-konsagrazzjoni l-qalb immakulata ta' Marija, il-qdusija tal-familja fuq ix-xebħ tal-familja mqazza fl-aħħar dehra, u bidjenza lejn il-Papa li huwa verament il-figarju ta' Kristu f'din l-art, il-bżonn tas-safa u l-modestja, u it-trijom finali tal-qalb immakulata ta' Marija. Il-Mulej għażel tfal li kienu tant foqra u bla skola li n-nies kienu jwarbuhom bħala li ma kinux kapaċi għal missjoni bħal dik. Iżda t-triqat ta' Alla mhumiex it-triqat tal-bniedem, u għażel li jinqeda b'dak li ma jiswa xejn għax tiegħu huma l-erf, l-arfien, il-qawwa u x-xewqa li jikkomunika lil min jagħżel hu. Dak li hu jrid huma qlub safja li fihom iwettaq dak li jogħġob lilu, imberkin ta' qalbhom safja għax huma jaraw lil Alla. U lil dawn lil Mulej jirrivela lilu nnifsu, juri biċ-ċar lilu nnifsu kemm biex ibiddilhom skont il-pjanijiet tal-ħnina tiegħu u wkoll biex juru li mhux huma iżda l-grazzja ta' Alla li taħdem fihom. B'dan il-mod il-Mulej juri li l-ħidma tiegħu hi tiegħu u li mhux dik tal-istrumenti dgħajfa li hu jkun għażel. Għal Alla hu biżżejjed li dawn l-istrumenti jħallu lilhom infushom ikunu iffurmati, mibdula u mmexxijin mill-grazzja li taħdem fihom, tnaqqax fi qlubhom safja u blaħtija ix-xbigħat tal-preżenza tiegħu, it-tqanqil tal-grazzja tiegħu u l-istimolu tal-imħabba tiegħu. Dan kliem il-Papa San Giovanni Pawlu II. Dan il-messaġġ, jiġifieri il-messaġġ ta' Fatima, u indirizzat b'mod partikolari l-irġiel u n-nisa tas-seklu tagħna, immarkat kif inhu bi gwerer, b'mibeda, bi vjolazzjoni tad-drittijiet fundamentali tal-bniedem u tan-nazzjonijiet, u fuq kollox il-battalja kontra Alla sal-punt taċ-ċaħda tal-eżistenza tiegħu. Id-deriet u l-appelli tal-Madonna ġewwa Fatima 86 sena ilu huma eku, sinjal u estensjoni ta' tħassib matern ta' dik li fix-xewqa tagħha għal fidwa sħiħa tal-ulied fdati lill-insallab lill-qalb materna tagħha iħeġġuna biex nisimgħu u nimxu wara Ġesù. Is-sejħiet magħmula mill-Verġni lil u permezz tar-rajja żgħar għall-fidi, għat-talb, għall-penitenza biex nisimgħu u nimxu wara li nħobbu u li nagħmlu tpattija lill-Alla l-Mulej tagħna huma espressjonijiet tal-istess tħassib matern li hi uriet matul ħajjitha fuq l-art, f'Nażaret, f'Kana, fuq il-Kalvarju u fil-kamra ta' fuq f'jum Pentekoste, meta Marija kienet hemm flimkien mal-Knisja fil-fidi u fit-talb. Il-messaġġ ta' Fatima fih sejħiet li bilkemm nistgħu nkunu aktar adatti għal żminijietna,
Jien se nġibilkom l-attenzjoni għal 4 minnhom: is-sejħa għal fidi li hi mgħixha u li jittingħata xhieda għaliha, is-sejħa għal konverżjoni, is-sejħa għal paċi u s-sejħa għat-tama. U int, kemm min devot tas-sew ta' din l-om tiegħek tas-sema? Min jaf li kieku tikkonsagra lilek innifsek lila u tħallija iddawwallek it-triq li twasslek għal għand bina fil-ġenna? Min jaf li kieku tfittex li titgħallem dwar kif tista' tgħix ta' bina jew binta hekk li jkun tassew jixraqlekhom bħal din? Talba lil Madonna ta' Fatima. O Marija, Om ħanina tal-bnedmin, ħallina nersqu lejk bħala wliedek u miegħek u bit-talba tiegħek tar-Rużarju nollu leħenna biex infaħru l-Alla l-Missier li ħatrek bħala bintu, l-Alla ibnek li għamlek ommu u l-Alla l-Ispirtu Santu li ħabbek barustu. Bid-deriet u l-ġubijiet ta' Fatima inti twettaq dak li int qedtilna kemm il-darba fuq ir-Rużarju f'deriet oħra ta' qabel. Kompli issa il-wedid tiegħek u aqlanna l-grazzja li qed nitolbuk. Qed nitolbuk din il-grazzja fġieħ il-misteri tal-ħajja, dbatija, mewt u qawmien ta' ibnek Kristu Sidna. Amen.